Il-ġimgħa fil-għaxija l-Partit Laburista stieden lil laqdiet taż-żgħażagħ f'pajjiżna biex jiddiskuti magħhom proposta ewlenija li qed iressaq għal dan il-qasam. Proposta li hija differenti minn oħrajn għaliex minnha nfisha hija garanzija fejn jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja tal-poplu bħala gvern ġdid jara li ż-żgħażagħ kollha ta' 16-il sena jkunu jew qegħdin ikomplu jistudjaw jew f'xogħol li jixirqilhom jew inkella jkunu qed jingħataw taħriġ ta' kwalità. Taħriġ li jkunu inċentivati biex jieħduh u li jkun offrut fi sħab mal-privat. Dan f'sistema li diġà intużaw bħala f'pajjiżi barranin fejn kien hemm l-effetti mixtieqa, benefiċċji għaż-żgħażagħ iżda wkoll għall-ekonomija tal-pajjiż. Wara diskussjoni franka, diretta u estensiva li kellhom il-mexxej Laburista Joseph Muscat, l-qdiet ikkummentaw magħna dwar x'jaħsbu fuq din il-proposta. Jidhirli li hija proposta li hija tajba, għandha bżonn titlaħħam iżjed biex inkunu nafu eżatt xi tfisser u ma tfissirx, però bħala inizjattiva hija tajba ħafna. Naħseb li din il-proposta jgħin lill-istudenti meta jiġu biex jagħmlu dik il-bidla mis-sistema edukattiva għad-dinja tax-xogħol. Oħrajn tkellmu dwar il-mod miftuħ li bih il-Partit Laburista qiegħed jikkomunika f'konsultazzjoni vera. L-ewwel nett proset tal-istil ta' politika ġdida, diskussjoni madwar il-mejda. Naħsbu li għandha tkun hekk fuq kull settur. It-tieni nett naħsbu li hija viżjoni verament ċara. Filwaqt li l-istudenti universitarji kienu interessati jisimgħu wkoll l-idejat tal-Partit Laburista għal qasam terzjarju. Inizjattiva tajba rigward il-mistoqsija tagħna bħala KSU saqsejni fuq x'jista' jsir minnaħa tal-Labour Party għall-Università. Joseph Muscat qalilna fuq it-tieni università fuq il-pluralizmu, fuq l-għażla. Dik tal-ġimgħa kienet waħda fost serje ta' laqgħat konsultattivi li Joseph Muscat innifsu kien ħabbar li se jsiru ma' dawk kollha interessati sabiex il-proposta tkompli tkun imtejba.